Il-Gvern nieda għat-tieni darba l-iskema vast li permezz tagħha persuni vulnerabbli, persuni b'diżabilità, oħrajn li kellhom sfidi ta' droga, ex-priġunieri, immigranti illegali u oħrajn ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-programm vast huwa kofinanzjat mill-fondi Ewropej b'investiment ta' 18 miljun euro. Dan jimmarka żieda ta' 6 miljun euro f'dan il-programm ikkumparat mal-ewwel darba li tnieda. Sissa 2300 persuna gawdew minn din l-iskema b'54% minn dawn isibu impjieg. Ftit aktar minn 1000 minn dawn kienu persuni b'diżabilità. Il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Silja Falzon qalet li permezz ta' dan il-programm nies li ma jistgħux igawdu mir-realtà fil-qasam tax-xogħol kurrenti ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol huma wkoll. Ma' TVM News is-Sinjura Falzon spjegat x'tip ta' preparazzjoni tingħata lil dawk li jipparteċipaw f'din l-iskema. Isir assessment tal-individu biex naraw x'inhuma l-ħiliet tiegħu, x'inhuma l-isfidi li għandu dak l-individu. Mbagħad isir programm ta' xogħol ta' ħidma li jinkludi taħriġ, li jinkludi mentoring, li jinkludi job coaching, jinkludi varji occupational therapy jekk hemm bżonn, terapiji skont x'ikun hemm bżonn għal dak l-individwu speċifiku. Is-Sinjura Falzon qalet li apparti minn hekk isir dak li jsejjaħ job carving biex bekk flimkien ma' min iħaddem jinħoloq impjieg iddiżinjat apposta għal kapaċitajiet tal-individwu. Il-Ministru għall-Internu xogħol Byron Camilleri qal li huwa ta' sodisfazzjon li l-Gvern jirrapporta suċċessi li Malta qed tikseb fil-qasam tax-xogħol mill-livelli baxxi tal-qatt ta' 2.7% l-inqas rata fl-Unjoni Ewropea sa suq tax-xogħol li kiber b'5%. Dr. Camilleri qal li llum Malta għandha 82% tal-popolazzjoni li hija attiva fil-qasam tax-xogħol ikkumparat mal-medja ta' 75% madwar l-Unjoni Ewropea. Huwa qal huwa fl-isfond ta' dawn ir-riżultati li l-Gvern nieda din l-iskema mill-ġdid sabiex bekk kulħadd ikun parti mis-suċċess fil-qasam tax-xogħol. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi qal li dan huwa eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej jaslu għand in-nies. Saħaq li permezz ta' investiment ta' 18 miljun euro il-programm se jagħti appoġġ konkret lil persuni b'diżabilità, gruppi vulnerabbli u persuni f'riskju ta' faqar sabiex isaħħu l-ħiliet tagħhom jiksbu fiduċja fihom infushom u jkunu jistgħu jintegraw b'mod attiv fis-suq tax-xogħol.